Il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici laqgħu f'Kastilja lil Michela Pace, it-tfajla ta' 18-il sena mir-raba' ta' Għawdex li rnexxielha tirbaħ l-ewwel edizzjoni ta' XFACTOR Malta. Sa mill-ewwel derjiet tagħha fuq it-televiżjoni, il-kantanta saħret lill-ġurija u lill-udjenzi bil-vuċi stupenda tagħha. Fit-tmiem il-laqgħa mal-Prim Ministru Muscat, hija qalet li tinsab emozzjonata ħafna bir-riżultat li kisbet is-Sibt u bil-merħba kbira li tawa l-Għawdxin l-għada l-ħadd fir-raba' ta' Għawdex. L-għada hemm laqgħuni, tawni s-support kollu, so nixtieq nieħu tal-mument biex nirringrazzja l-poplu Malti u Għawdxija tas-support kollu li tawni. Minkejja l-pressjoni li din ir-rebħa ġabet fuqha, Michela qalet li tinsab determinata li tkompli bl-istudji tagħha. Nipprova mmur tajjeb affarijiet tal-iskola wkoll, biex ma nixtieqx ngħid l-iskola. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li din is-sena kienet mimlija b'affarijiet ġodda, sena li fija rajna bidla fil-mod ta' kif jintgħażel ir-rappreżentant tal-Eurovision fil-waqt li l-kantant rebbieħ jingħata kuntratt mas Sony. Il-kap eżekuttiv tal-PBS Charles Dalli qal li bħalissa għaddejjin ġmielhom il-preparamenti għall-parteċipazzjoni ta' Malta fil-Eurovision bil-kanzunetta ta' Malta mistennija toħroġ fi żmien ġimagħtejn. Omma Morin u missiera Michael qalu li jinsabu sodisfatti bis-suċċess li għamlet bintom. Tamen moħem u nixtiequ qed mur anki tajjeb issa għall-Eurovision. Żidu jgħidu li bħal bintom jinsabu eċitati ħafna għal din l-esperjenza li mistennija tkompli tkabbar lil bintom fix-xena mużikali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.